Fl-Asja fetaħ bank ta' investiment ġdid bis-sem ta' wħud mill-pajjiżi bl-akbar ekonomiji fid-dinja. L-għanu li l-bank ikompli jattira aktar investiment mir-reġjun tal-Asja u l-madwar u fost il-membri fundaturi hemm ukoll Malta. Iċ-Ċina hija l-moħħ wara dan il-bank li fetaħ b'ċerimonja uffiċjali f'Beijing, ċerimonja li għaliha attendew rappreżentanti ta' 57 pajjiż, fosthom 20 pajjiż Ewropew li jinkludu lill-Ġermanja, Spanja u l-Ingilterra. Kien hemm ukoll pajjiżi bħall-Istati Uniti u l-Ġappun li għażlu li jibqgħu barra għax qalu li diġà jeżistu istituzzjonijiet finanzjarji bl-istess għan. Fisem pajjiżna attenda l-inawgurazzjoni l-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna li nnota kemm sar bħeffa l-proċess biex il-proġett ikun suċċess. Għadleb lil kulħadd kif fi żmien ta' sena u nofs twaqqaf dal-Bank Dinji u pparteċipaw 57 pajjiż. Ġifieri urew li meta jkun hemm rieda qawwija u tħossa f'dawn in-naħat tad-dinja li l-affarijiet isiru malajr. U diġà għandhom fil-pipeline proġetti li qegħdin diġà tiġu ppjanati. Se naraw tip ta' bank dinamiku u li jżid l-investiment fid-dinja. Il-Ministru Cicluna spjega kif b'kapital modest ta' 12 miljun euro investiti fil-Bank ta' Investiment Asjan, Malta mistennija taħsad benefiċċju ferm akbar. Kwalinkwa investiment illi bejn l-Asja u pajjiżi oħra, pereżempju l-investiment li jista' jiġi mill-Asja lejn Malta jkun jista' juża dan il-bank. Dika hija waħda mir-raġunijiet illi aħna qegħdin nipparteċipaw. Però l-iktar ukoll illi nollu l-profil ta' Malta, l-fatt li nattendi. Nista' ngħid illi il-Gvern Ġiniż illi kien qiegħed jħostja dan il-meeting tal-Malta prominenza kbira.